How long will I love you? Nirvana, mimlija ħajja. Long as stars are above you. Nirvana, l-aħħar Tislima. And longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. How long will I want you? As long as you want me to. Nirvana ippreparat il-funeral tagħha stess. U kitbet itra li xtaqet li tinqara fl-aħħar tal-quddiesa. Itra minn għandha li tixtieq li tinqara. U f'din l-ittra tajt. L-ewwel parir tiegħi huwa biex ma tistennix li timrat biex tajt lin-nies li tħobbhom. Aħjar minn hekk urihom, qatta l-ħin magħhom u mlihom b'ħafna bewsu tan-nieq. Nirvana mietet bil-familja mdawra magħha. Marret titawlila Anna, mama tagħha, u indunat li qiegħda tieħu n-nifs baxx ħafna. Għajtitli u l-ġew ukoll. U vera, kienet isa qiegħda tieħu l-aħħar ftit nifs. Ġibart it-tfal mill-ewwel. Preparajthom qabel ma jitlu fil-kamra li x'aktarx dawn huma l-aħħar ftit minuti tagħha magħna. Morna fil-kamra, żammejna idea, formajna ċirku, għadna talba pożittiva kienet it-talba li jifhmu għat-tfal biex il-mulej jilqaħħa fil-ġenna. U meta din ngħidu dit-talba, litteralment ħadet l-aħħar nifs. Kien mument verament speċjali. Għasek. Raqdet għal dejjem mument. Minkejja l-marda aggressiva, Nirvana tibqa' tiġġieled sal-aħħar. L-aktar minħabba ż-żewġ ulieda. Żewġa Marius jgħidilna li kienet ippreparat kollox. Kienet ukoll tikteb il-kartulini għat-tfal. Niftakar imur il-ħanut tal-fejn bijaw il-birthday cards u hekk u nixtri xi 40 kard f'salt wieħed ta' kull sena. Xtrat il-birthday cards ta' kull sena tfal. Sakemm ikollhom 21 sena. Xtrat għal meta jiżżewġu, għal meta jkollhom it-tfal. U fuq kull kard kitbet messaġġ pjuttost twil. Xtrat ir-regali għat-tfal. Għal meta jkollhom 21 sena, pereżempju, għal meta jkollhom 18 sena, għal meta jkollhom 30 sena. Irrepjatu bi, kitbet il-kardzi, preparat kollox. Kienet diffiċli ħafna li kienet tikber f'ħafna mid-drabi li kienet edha tiktebhom dawn li tri. Però wara kienet tħossha ħafna ħjar. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Please don't take my sunshine away. Dan Joe, il-papa ta' Nirvana. Nirvana hija l-iktar ħaġa prezzjuża li
laqat kenna u laqat jista' jkollna. Nimmissjaw ħafna, imma nafu li għadha magħna permezz ta' żewġ it-tfal tagħha, Sam u Noah, u tibqa' magħna. Kienet tħobbhom ħafna. U fl-aħħar l-żewġ eroj tiegħi, ir-raġuni li ġġieled daqshekk bil-kbir u r-raġuni li qatt ma qtajt qalbi. Eżis Sam u Noah, l-aktar tfal kuraġġużi, b'saħħithom u ħelwin fid-dinja. Happy birthday to Noah. Happy birthday to you. Dan Sam għamel l-ewwel snin jgħix ma' ommu Nirvana fl-Awstralja. I'm going to miss her, imma dejjem ħatkun miegħi hekk. Qed inħossni li qiegħda ġo fija u qed inħossni mhux ħażin ovvja li m'għandix imma m'għandix fiżikali, imma għandi bħal hawnhekk qiegħda ommi. Sabiha minn barra u jisbaħ minn ġewwa. Illejla, sinjuri, il-krem della krem tal-mużika Maltija. Sentejlu Nirvana tħoss boċċa f'sidilha. Jiena kont naħdem barra u mbagħad kelli nsifer u niftakar nirċievi telefonata minn għandha is-sibt wara l-ofsinhar f'Awwissu kien. Tgħidli l-aħbar imbikma ovvjament meta ċemplet li tgħidli isma' t-testijiet ħarġu u nstab li huwa kanser. Huwa kanser rari fl-istess ħin aggressiv ħafna. Din iftakara ċar, konna fuq is-sufan. Il-mammi għalt li biex nitritali xi ħaġa. U jiena u għalt li meta għalt li għandha din il-mart. U dik qatt muha ninsiha. Nirvana tkompli tikteb. Afda l-istint tiegħek, inti taf l-aħjar. Jekk xi darba tħoss li hemm xi ħaġa li mhix sewwa, ġiel li t-tobba jeliminawlek kull dubju jew biża' b'testijiet u mhux b'opinjonijiet. Forsi kieku jien għamilt hekk, probabbilment ma kontx inkun qed nikteb din littra u llum intom ma kontux tkunu hawn biex tagħtuni l-aħħar tislima. Fost l-oħrajn Nirvana għażlet il-ħabiba tagħha Ira Losko biex tkantala fil-funeral tagħha u ridha tkanta din il-kanzunetta. You are pulled from the wreckage of your final memory. Meta dejjem kont immur għandha b'xi heartbreak. Jew xi problema dejjem kienet tgħidli biex inħobb li l-nifsi. Dak kien parir vera siwi. Li tħobb lilek innifsek. Importanti. Infatti fl-ittra tagħha semmieta. Illi tħobb lilek innifsek illi tagħti ħin lilek innifsek. Jekk ma tħobbx lilek innifsek ma tistax tħobb il-ħadd ieħor.
Nirvana kienet tippreżenta diversi programmi bħal Flat 4 u Xqala l-Baħar. Nirvana, għatlek li din is-sistema taħdem bil-ġig li kont qed tista' tintin qabdet il-ħuta, ġifieri. Batta propja. Jista' jkun iva. Isni għadni ma nistax nemmen li mhux ħanerġa' nara. L-għada niftaħ il-gazzetta u nara l-Nirvana front cover bl-istorja tagħha u xorta isek ma tibqax temmen. Qudiem is-sodda kellha altar fejn kienet iżżomm l-affarijiet ritratti ta' tfal, Mother Teresa, imma l-iktar li kien jispikka kien il-ritratt tal-Papa Giovanni Pawlu II. Kienet tħobbu ħafna. Fil-ħajja ta' Nirvana daħal ukoll Father Claude Portelli. Għamel xi 4 xhur jiġi jara kważi kull jum, jaqgħad tas-sigħat magħha. Kien jikol magħna, jitkellem magħna, jilab ma' tfal. Ma' Father Claude iltaqat b'kombinazzjoni. Kien 17 ta' Ġunju, it-tnejn fil-għaxija, jiena insuq lura d-dar bidmuħ f'għajnejja u b'ferħ enormi għax ħassejt li kien hemm persuna li ridet taċċetta lil Kristu fil-ħajja tagħha mill-ġdid. 6 snin ilu Nirvana tiżżewweġ lil Marius. Fil-imħabba li rajt min-naħa ta' Marius hija xi ħaġa inkredibbli. U jien niftakar li meta kont ngħinha biex tqum is-sodda kienet tannaqni b'ċertu mod. Li ma kienitx tannaq ħaddieħor għax kienet imdawra bi ħbieb u l-familja. Kienet iżżomm idejha fuq onqi u nitla ftit magħha biex tqum is-sodda u kull darba nitla kienet busni fuq onqi niftakar u kienet tgħidli nħobbok. Tfal ikellmuha kuljum. Nirvana reġgħet preparatilhom żewġ kaxxi b'isimhom fuqhom. U ġew dawn il-kaxxi għandhom affarijiet li ħajfakruha fiha. U poġġitilhom xema kull wieħed ukoll. U qaltilhom meta qatt tridu tkellmuni kemm tixgħalu dix-xema u kellmuni. Jiena u Noah u l-papa nixellu xema biex minn flok nitkellmu ma' Ġesu, nitkellmu bal-mama. Mux għednajt li mux minnajt il-xema mux se tismani, imma biex tismani iktar nixellu xema. Missier Nirvana jixtieq jingrazzja l-ħbieb tagħha. Kien hemm ħafna ħbieb li meta Nirvana kienet ma tiflaħx, kienu jiġu, kienu joqogħdu magħha. Kienu jgħinu, kienu jsajruna. Kienu joħorġu meta kienet ta' tiflaħ toħroġ Nirvana, kienu joħorġu magħha. Kont inkellem ħafna fuq anke jkolli bżonn xi parir minn għandha. Dejjem kont inkellem għax dejjem kienet tgħidli u vera dejjem kienu kollha raġuni ġifieri. Kienet tistrieħ meta kont norkilha saqajja ħafna, kienet torqod malli nieqaf kienet tqum mill-ewwel. Darba għaltilha ma kemm inħossni x-xurtjata li għandi minn id-durbija. Kemm hawn minn bħali qed ibati u m'għandu l-ħadd biex jgħinu. Dak l-altruiżmu ta' Nirvana. Jiena ma ltqajtx ma' Nirvana li jafu ħafna bħala mara mill-isbaħ. Xorta kienet sabiħa ħafna.
Però jiena ltqajt ma' Nirvana fil-fragilità tagħha. U l-xorta kienet sabiħa. Bis-senġi l-isbuħija tagħha ta' ġewwa naħseb dik saħritni. Minkejja l-marda, Nirvana baqgħet iċċajtira li dejjem kienet. Jiena dejjem bid-dieta u mrużmini. U kienet qalt li issa, tliha nitla' l-ġenna. Qalt li nibda narak minn kullum kien. Qalt li kull darba li tidneb, ħankun nafa, ħanibatlek messaġġ. Nixtieq li jekk jibqgħu niftakru għal Nirvana, dak id-daħqa, dik id-bissima, dawk l-għajnejn li jgħidu ħafna, persuna li żgur qatt ma se ninsew. Nilqawkom għal Festival Internazzjonali Kanzunetta Maltija 1999. 1999. Hawn Nirvana tippreżenta l-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija. U dakinhar jirbaħ Fabrizio Faniello. Il-kanzunetta salaħar Fabrizio Faniello! Salaħar nies flimkien qalbi salaħar taf żmien. Bdejna bħal-bib sibna lena u tgawdija ġenna għalina tnejn. Salaħar waqt Sada x'marret. U ħabbi għax marret il-ġenna u dejjem tkun miegħi. Salaħar nies flimkien qalbi salaħar taf żmien. Lejli tajjeb. Bdejna bħal-bib sibna lena u tgawdija ġenna għalina tnejn. Salaħar waqt għaġnien nisma' lejku fil-bogħod sa tmiem. Lilek ħabbejt għall-bieraħ u għall-lejl, lilek u bħal